tagħmlu parti mill-4 kolonni li l-festa Maltija hija magħmula minn. Sewa. Issa, n-nar huwa xi ħaġa tradizzjonali tagħna, żviluppajnieh aħna, sewa, però jiġri dawn l-accidenti li qed issemmijint li ħallunna dieqa kultant. Però xorta jibqa' l-aspett tan-nar li żjed ħaġa f'Malta kollha li tiġbed nies leha. Dan nistgħu nsemmu l-festi li meta jkun hemm festa kbira li għandha tradizzjoni ta' nar qawwi, tara n-nies sejrin. Jiġifieri il-Malti jħobbu n-nar. Li tweġġana l-kulħadd min jaħdem in-nar meta jiġru accidents u jintilfu l-ħajjiet. Di xi ħaġa li ma tistax taħrabha, tittaħseb fil-familji ta' dawk in-nies li ġew nieqsa u f'ħafna affarijiet oħra. Però li ma nitgħallmux minn dawn l-inċidenti għalina tweġġana bħala għaqda. Issa x'qed nagħmlu aħna? Bħala għaqda qegħdin nidħlu ħafna fil-fond fl-edukazzjoni ta' min jaħdem in-nar. Qatt ma kien hawn skejjel jew tagħlim bi skola biex wieħed jaħdem in-nar. Kollox ħanuża kelma tal-mużika, kollox bludit naħdmu aħna li qegħdin fit-2011 u dik aħna ma rridux iżjed. L-għaqda daħlet f'responsabilità mal-awtoritajiet biex norganizzaw courses serji u ngħidlek wiċċi minn quddiem li laqqas fl-Ewropa kollha m'għandhomx is-syllabus li qed nagħmlu aħna hawn Malta. Sa min qed jagħmilhom dawn il-courses? Issa, bħala courses għandna 5 suġġetti li huma il-first aid, għandna l-liġijiet ta' Malta, għandna il-prevention of accidents, għandna l-kimika u hemm il-proċeduri f'kamra tan-nar. Da bdejnieh milux fi għannar għamilna l-eżamijiet ukoll written laqas verbali, written biżgur nażlu t-tajjeb. Sewa u niżlu tajjeb ma. Min qed itihom dawn il-courses? Min huma l-għalliema? Wieħed minnhom jien. Wieħed minnhom jien. Sewa. Inti liċenzjat. Liċenzjat. Fodri ħadd il-prattika tiegħek. Il-first aid qed jgħallim managers li jaħdem li huwa chief tal-Burns Unit, ġifieri awtorità. Għandna il-Major Kulm li hu espert li jmur tal-esplosiv. Tal-esplosiv u jinvestiga meta jkun hemm l-accidents. Għandna il-Servo Delikata li huwa teacher tal-chemistry, ġifieri intensiv ħafna, u l-liġijiet ta' Malta hemm spettur tal-Pulizija. Morna tajjeb bihom, Dr. Farrugia jista' jgħidlek għax wieħed mill-istudenti tagħna. Terġa'? Ma kellek tant għandna ruħol. Jien li 8 snin li liċenzjat. Kemm ilek liċenzjat? 8 snin. U issa ersaq tal-eżami ta' lej. Jiġifieri għax liċenzja hemm 4 tipi. Ikkonfondejt ftit, da qed jgħid kif bdejtu l-korsijiet issa huma l-aqwa fl-Ewropa u inti ilek 8 snin il-liċenzjat. Jekk min tajġib tal-liċenzja mill-ADT? Mill-istess dipartiment. Li ġara huwa li l-kors ġie mġeddet kienu wifqina xi ftit żmien, kien ġeddet tal-imotu maniera li s-syllabus ġie iktar avvanzat u ħolqu sistema fejn hi iktar avangard biex wieħed jeduka ruħu. Mhux kors faċli. Titkorsi tistudja għalih, għavoli jintabbib jiġifieri professjonist kelli impoġġi bil-qiegħda nfalli mix-xogħol u nagħmel ħiltu nitfa' rasi hemmhekk, imma qalx ukoll il-pass mark hija 80%, mhix xi ħaġa faċli, 80%, u wara li tgħaddi mill-kors, ma nafx hekk għaddejt jew le, wara li tgħaddi mill-kors, titfaċċa oral. Ukoll. Titfaċċa oral. Issa aħna din nitkellmu fuq l-ogħla. Inti ma tafx għaddejx mill-kors? Le, ma nafx. Riżultat għadu ma ħareġ. Għadu ma ħareġ. Titfaċċa oral. Titiftakar meta din nitkellmu fuq il-liċenzja jiġifieri din nitkellmu fuq il-persuna li tista' timmanifattura n-nar, tista' tissorvelja lil ħadd ieħor il-BC u anke l-D u jista' jkollha liċenzja ta' kamra tan-nar fuq is-sima. Għandi kursi ta' ħannu waqfek hawn. Jiġifieri r-riżultati għadhom ma ħarġux. Għadda xi ħaġa saret riċenti. Allura bħalissa laqgħat m'hemmx dawn in-nies liċenzjati u għadhom ma ħarġux ir-riżultati. Sewa. Min huma n-nies li qed ikunu fil-kmamar tan-nar? Kull min għandu liċenzja, biex tkun f'kamra tan-nar kollok liċenzja. Biex tersaq għal-liċenzja, irid kollok il-liċenzja B. Il-liċenzja B jiena ħadta 8 snin ilu. 8 snin ilu. Vodri, dawk kollha li hemm bħalissa jaħdmu fil-kmamar tan-nar huma liċenzjati B. Hemm lej ukoll.
Hemm lej ukoll. Għal-kors ġie. Dak mhux se nagħmlu. Qabel meta? Minn ġifieri minn 1980 law. Minn 1980 law bdiet bil-liċenzja. Ġifieri min għandu lejju, min għandu l-bi jista' jkun fil-Kamra ta' Kull min issa l-qudiem irid jakkusta l-liċenzja irid joqgħod għal dal-eżami. Kors u eżami. U daw ovvjament biex jidħlu fil-Kamra tan-nar irid ikollhom din il-liċenzja. Kursità nsaqsi. Issir sorveljanza mill-awtoritajiet li jiġu għall-arrieda fil-Kamra tan-nar u jaraw jekk hemmx dawn in-nies u jitolbu mill-liċenzja u jrawilhom. Inspections jista' jkunu mill-pulizija. U tu issa inħolqot sentej ilu l-inspectorate, sewa dawn huma tlieta min-nies, erba' min-nies anzi. Iduru kmamar, jaraw l-affarijiet tagħhom jekk mhux qegħdin sew tik bil-miktub x'għandek ħażin u tinamant int mhux se tagħmluhom daw. Għandu dritt li għalqalek il-kamra. Aħna daw l-inspections bħala għaqda favorihom u żgur mhux se nikkritikawhom. Anzi, fil-ġranet li ġejjin ħan intaqgħu bħala għaqda ma' daw l-inspektori biex iżjed l-affarijiet nagħmluhom seri. Iżidu s-sorveljanza. Li jkun kollox bis-sens u Ġifieri kull persuna li hu responsabbli minn kull kamra tan-nar, għax ovvjament kull kamra tan-nar għandha persuna responsabbli. Tittara li n-nies li jkollha fil-kamra dakinhar meta tkun hemm irid ikollu kollok bil-liċenzja. Kollok il-liċenzji qegħdin standby biex il-pulizija u daw l-ispettori tisaqsu torjom l-om minn huma. Mill-ewwel. Mill-ewwel. Il-liġi tobbligat fil-fatt. U iva l-liġi tobbligat, kifimni, niftakar meta biex introduċu tal-fatta u Malta, kont inkun il-suq ta' Marsa Xlok. Ikun hemm xi ħadd bil-mobile, ġej tal-fatt u kulħadd itella l-kaxxa ġister fuq il-banku. Ġifieri, niftakar din, waħd itella l-kaxxa ġister malaj fuq il-bank. Ġej tal-fatt! Ġej tal-fatt. Jista' jkun li f'dal-każ ċaħat ċempel ġejn l-ispetturi ċekjaw il-licenzi, kullħat, mu tara xi nofsu żona ġin jiġu. Dej jiġifieri għall-arrieda jiġu, anzi aħna bħala rriduhom li jiġu għall-arrieda. Żgur li. Għaliex nikwitaw ġew. No, x'għandi naqra. Imma kun naf li kultant armi mmur tal-disa, alla volja ma nifhimx in-nar. Nagħmela I make it a point li żgur jiġu għall-arrieda x'in iridu. Proset. Fil-festa minar nar manna xej. Minar armar manna xej. Minar kultura manna xej. Minar il-knisja manna xej. Ma biftiħaj jekk ma jkunx hemm il-banda biex ukoll ma jkun hemm xejn, u għandna magħna l-Sur Farrugia li huwa l-President tal-Għadda tal-Banek. Il-kummenti tiegħek fuq il-festa f'Malta, x'inhu għaddej? X'inhu jiena fuq dak li qalu l-kollegi tiegħi naqbel magħhom, imma jien nitkellem fuq is-sem tal-banet fil-festi. Illi il-festi huma ngħid wieħed mill-iktar kontributuri kbar jew il-gażini tal-banet fil-festa. U kif qed inti mawx festa minn il-banda. Imma ġak ikun tagħmel festa ma jkollok il-banda. Imma rridu ħarsu lej l-aspett ukoll. Il-banda xi tfisser għandek il-gażin tal-banda. Il-gażin tal-banda illi jeżistu kważi f'kull belt u raħal li jew ġo Malta u Għawdex, anzi għandna fejna tnejn u għandna fejna tlieta, dawna apparti il-festa saru ċentru soċjali u kulturali. U bodri il-gażi tal-band mhumiex hemm qegħdin għall-festa biss, imma għandek għaqda ħajja s-sena kollha. Ħadd ma jistennega l-inizjattivi li f'dan aħħar 10 snin ħadu l-gażini tal-banet fil-festi fiċ-ċelebrazzjoni tal-ġimgħa kbira. Illi llum kważi il-gażini kollha għandhom jew wirjiet jew jagħmlu programmi mużikali għat-taposta. Imma fil-festa għandhom kontribuzzjoni kbira u għandek ħafna gażini, per esempio, barra gażini li jgħadu sib il-banda, hemm 29 gażin li għandhom l-armar tal-festa u jgħadu sib l-armar huma wkoll. Għandek 17 il-gażin li huma responsabbli min-nar. Podri hemm ċerta huma komplessi ċerta gażini u mbagħad mill-festa għandek ħaġa illi kull belt u raħal għandu sistema differenti għalih. Per esempio, għandek fej ġobelt jew ġoraħal għandek kumitat tal-festa, kumitat tal-gażin tal-banda, kumitat tal-nar. Għandek oħrajn fej il-gażin tal-banda
jieħu ħsieb from A to Z u dawn għandhom